kontra l-gwerra. Fil-messaġġi tiegħu hawn Malta, il-Papa jwissi wkoll kontra l-populiżmu u kontra ideoloġiji li skontu huma mitmowwa minn kliem ta' mibeda. X'inhu l-populiżmu imma? Il-populiżmu huwa meta l-politika fil-ħidma tagħha li tappella għas-sentimenti tan-nies ma tgħinhomx jarfu l-kawżi veri ta' ċerti problemi u twassal għal analiżi superfiċjali ta' ċerti sitwazzjonijiet. U għalhekk il-Papa jsejjaħ għad dialogu, għal entużjażmu ġdid favur il-paċi. U jfakkarna fil-gwerra fl-Ukrajna li hu jsejħilha art martirizzata. U jħeġġiġna wkoll biex nitolbu għal paċi u li f'dan il-kuntest ma nidew qatt nitolbu u ngħinu lil min qed ibati. Preghiamo ora per la pace, pensando alla tragedia umanitaria della martoriata Ucraina, ancora sotto i bombardamenti di questa guerra sacrilega. Non stanchiamoci di pregare e di aiutare chi soffre. La pace sia con voi.